Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija qal li mhu sejħu ebda azzjoni fil-konfront ta' deputati li fl-aħħar ġimgħat reġgħu qalulu biex iwarrab minn kap tal-partit. Mistoqsi mill-Malta Today x'azzjoni se jieħu fil-konfront ta' deputati li fi kliemu qegħdin jirrikattaw lil partit meta jiġi biex jagħmel reshuffle fil-grupp parlamentari, Delija qal li se jibda jħares lejn l-abiltajiet tagħhom. Naħseb li mhuwiex li tippremja u ma tippremjax. Delija qal dan 12 jum wara li fil-mellieħa ħadaqat tabla ħabel kontra 16 il-deputat li qalulu jwarrab minn kap. Imma l-ebda persuna, l-ebda grupp ta' persuni mu ma ħajtħallew illi l-Partit Nazzjonalista jagħmluh tagħhom għax jaħsbu illi għandhom id-dritt divin illi kienu hemm, illi jibqgħu hemm u jżommu il-partit rikattat għal dejjem. Mistoqsi jekk bl-atteġġament tiegħu u xjagħti l-impressjoni li m'għandux saħħa fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista, Delija qal li għandu saħħa. Ma tagħtix l-impressjoni li m'għandikx saħħa hekk fil-grupp. Jiena naħseb bil-maqlub. Delija qal li l-ikbar qajta li għandu bħalissa hija dik biex jagħmlu minn kollox biex kemm jista' jkun jidhru maqudin. Inti biex tkun maqgħud ma tistax toqgħod tkabbar tikkustinja tiġġieled ma' kulħadd. Żied li l-inkwiet fil-partit huwa parti minn proċess li se jwassal għal qbil, iżda mbagħad qal li hemm l-estremi u li dawn iridu jagħmlu pass lura. Mbagħad hemm l-estremi u dawk l-estremi fejn persuna jorik li bl-ebda mod ma jrid jasal jaħdem jew l-inqas jifhem li f'tim inti trid tagħmel pass lura xi minn daqqiet biex tħalli l-kollettiv jaħdem, allura mbagħad dik il-persuna mhux għax jiena qed nirreaġixxi tkun qed turi li m'għandix ir-rieda li taħdem fil-kollettiv. Il-Viċi Kap Nazzjonalista u xenti Robert Arrigo kien qal li reshuffle kellu jsir f'Diċembru li għadda, iżda kellu jiġi postpost minħabba l-inkwiet kbir li reġa' feċċ fil-Partit Nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.